Fil-festa ta' kull quddies niftakru f'diversi ġrajiet mill-ħajja tiegħu u ma jistax jonqos li meta tasal il-festa tal-Fundatur tagħna San Ġorġ Preca ma nagħmlux hekk ukoll. Ejjew nisimgħu ftit minn dawn il-ġrajiet li jitfgħu dawl fuq min kien Dun Ġorġ. Is-soċju ġewwa t-sopparti mill-Ħamrun kien imur sikwiet fid-dar ta' Dun Ġorġ, l-aktar fil-ħin ta' filgħodu. Għas-sopparti xi drabi kien jagħti daqqatit jew jonxor ħwejjeġ ta' Dun Ġorġ flimkien ma' Nelli Bartolo, is-soċja li kienet iddur bil-fundatur tal-mużew. Dun Ġorġ għamel żmien ukoll iqabbad lil dan is-soċju biex jikkupjalu pulit ħafna xi karti biex wara joħodhom għall-istampa. Meta Dun Ġorġ kien jiltaqa' ma' t-sopparti kien jgħidilha: "Sinjura, mhux jien ser inħallsu lit-tifel għax m'għandix imnejn, iżda jien impjegajtulek ma' sinjur kbir." Dun Ġorġ kien jgħidilha dan il-kliem billi kienu nnifsu li daħħal li dan is-soċju l-mużew fejn il-membri jaħdmu bisħieħ fl-għalqa tas-sinjur. Din l-istorja turina kemm Dun Ġorġ kien grat tax-xogħol li l-membri tal-mużew kienu qegħdin jagħmlu. Huwa kien jisaq ħafna fuq l-intenzjoni retta, jiġifieri lan għalfejn xi ħadd jagħmel xi ħaġa, u dejjem kien jinsisti li kull biċċa xogħol li wieħed jagħmel għandu jagħmilha dejjem għall-ikbar glorja tal-Alla. Imma fuq kollox, Dun Ġorġ kien bniedem ta' talb. Nisimgħu ftit l-esperjenza li għadda minnha Michael Saliba. Darba Dun Ġorġ kien il-mużew ta' Bormla. Wara l-laqgħa tas-soċji u darfu wieħed minnhom, Michael Saliba, u qallu: "Itla' miegħi fuq il-bejt." Għalhekk Saliba era waħdu ma' Dun Ġorġ fuq il-bejt tal-mużew. Il-lejl kien diġà beda dieħel u bil-lajru kien ċar ħafna, is-sema der miżgħud kwiekeb. Dun Ġorġ imaxxaq dik id-dera, meta ħidej beraħ u qata' l-ħin twil iħares nis-sema jitlob fis-skiet. Michael qatt jistennih jispiċċa, imbagħad niżel miegħu bla ma l-istenn kelma. Dun Ġorġ kien ifittex il-kwiet biex jimmedita Alla u jitlob. Iż-sbuħija tan-natura kienet terfa' u falla l-imbierek l-aktar fumenti ta' ħemda. Darb'oħra wieħed soċju ra lil Dun Ġorġ f'lejla ta' qamar kwinta, waħdu ġo għalqa mitluf jitlob fis-skiet. Għalhekk ejjew minn dan il-qaddies Malti nitgħallmu nfittxu mumenti ta' skiet fil-ħajja tagħna fejn nistgħu nidħlu fid-dialogu mas-Sinjur. Ejjew, fuq l-eżempju ta' San Ġorġ Preca, nżommu quddiem għajnejna l-preżenza tas-Sinjur Alla u dak kollu li nagħmluh dejjem għall-ikbar glorja tiegħu.